Mindu daħlet fis-seħħ ir-riforma li se tindirizza il-problema fil-liġi tal-kera ta' qabel l-1995, ġifri mill-bidu ta' Ġunju li għadda, kien hemm madwar 500 familja li gawdew minn din ir-riforma. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Rodrik Galdes waqt il-programm Pjazza fuq Wan. Bejn Ġunju sal-lum madwar 500 familja li diġà qed tintuhom servizz anke permezz tal-Bord tal-Kera biex dawn jaslu fil-ftehim. Permezz ta' din ir-riforma li daħħal il-Gvern twaffqet taqsima ġdida fih dan l-Awtorità tad-Djar biex tassisti u toffri lill-inkwilini servizz legali bl-aħlas. Din ir-riforma soċjali qed tara li ma tħalli lil ħadd waħdu jew bla saqaf fuq rasu. Dan hekk kif qed tindirizza l-bżonnijiet tal-pensjonanti mill-quta fejn se jieħdu massimu ta' 10,000 euro. Fuq dan l-istazzjon il-Ministru Galdes qal kif ma' dan l-ammont se jkunu qed jiżdiedu aktar familji fejn il-Gvern qed iservi ta' spalla għal familji Maltin u Għawċin. Imma dal-500 ħajkomplu jiżdiedu fejn 10,000 proprjetà ħatkun qed tiġi aġġustata l-kera imma mbagħad fejn il-Gvern ħajġor il-piż kbir permezz ta' għajnuniet li qed jagħti budget wara budget li jfisser ukoll il-politika tagħna fis-settur tal-housing hija politika li tirrifletti l-bżonnijiet tal-familji Maltin.